Tony Zarb, segretarju ġenerali tal-General Workers Union, qal li ż-żieda li kellna fil-prezz tal-gass tagħmel parti minn serje ta' żidiet li tul iż-żmien baqgħu jiġu imposti fuq il-ħaddiema mill-Gvern mingħajr dan tal-aħħar jikkunsidra s-sitwazzjoni finanzjarja qibsa li diġà għaddej minnhom il-familji. Il-reazzjoni tagħna hija waħda ċara. Il-fatt li l-poplu Malti, l-ħaddiema pensjonanti u l-familji tagħhom żgur ma jistgħux jibqa' għaddejjin billi jintefalhom dan il-pisijiet fuqhom. Qed ikun hemm effett negattiv ħafna fuq il-familji Maltin u Għawċin u għalhekk nitfgħu responsabilità tagħna fuq il-Gvern aħna u mhux għalhekk il-General Workers Union qiegħda tittimbra lill-Gvern bħala Gvern insensittiv u bla qalb għala għax mhux qed iqis il-weġġed tal-poplu. Gejtu Tanti, President tal-UHM, qal li bħala union se jitolbu biex dawn iż-żidiet ikunu riflessi fl-indiċi tal-prezzijiet biex il-ħaddiema jieħdu żieda għall-għoli tal-ħajja b'seħħ mill-ewwel ta' Jannar li ġej. Żieda fil-prezz tal-gass kif ukoll żidiet fil-prezzijiet u anke servizzi li jikkonsmaw jagħmlu użu minnhom kemm il-persuni u l-familji, ovvjament hija ta' preokkupazzjoni għall-UHM. Hija ta' preokkupazzjoni b'mod partikolari għal dawk l-aktar li huma vulnerabbli u ovvjament bħala union aħna bekk insistejna anke mal-Gvern illi dawn il-persuni b'mod partikolari għandhom jingħataw forma ta' kompens. John Bencini, President tal-Forum Unions Maltin, qal li b'din iż-żieda f'sena l-konsumatur Malti fejn qabel kien jonfoq ftit aktar minn 6 miljun euro fuq ċilindri tal-gass, issa jonfoq 20 miljun euro, 13 miljun iżjed. Xi ħaġa li fl-kliem John Bencini qed taffettwa s-saħħa tal-pagi tan-nies. Flok qed nonfqu l-flus biex ngħixu aħjar, flok qed nonfqu l-flus biex nedukaw lulidna aħjar, flok qed nonfqu l-flus biex aħna nkunu nistgħu nixtru, noħorġu, morru lem, ngħixu daqsxejn ħajja aħjar. Qed nonfquhom f'dawn l-affarijiet, jiġifieri il-purchasing power tal-ħaddiema għala daqqa oħra. Ċilindru tal-10 kilos ola bi 30 ċenteżmu. Ċilindri ta' 12 u 15 kilo l-aktar użati mill-familji olew b'40 ċenteżmu. Iċ-ċilindri ta' 25 kilo li jintużaw ħafna mill-ristoranti u mill-lukandi olew b'euro u 10 ċenteżmi. Żidiet li kienu kollha awtorizzati u approvati mill-Awtorità Maltija għar-Riżorsi l-MRA.